Iktar ma jitkellmu uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista, iktar qed joħroġ ċar kemm l-iskema ta' dejn sigriet tal-Partit Nazzjonalista hija bbażata fuq il-ħabi. Waqt il-programm Realtà li ddiskuta s-suġġett, l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono reġa' assigura lil min se jagħti self li jismu se jibqa' anonimu. Il-pubblikazzjoni tal-ismijiet ħajkunu ippubblikati kollha iva jew le. Jekk il-persuna ħad intrabtu individwalment miegħu li ovvjament qed isir kuntratt ma' individwali mal-persuna ma jiġix ippubblikat. L-iskema ta' self sigreti maħsuba biex jitħallas id-dejn li akkumula tul is-snin. Mistoqsi dwar dan Jean-Pierre De Bono ma rridx jgħid kemm fadallu dejn il-Partit Nazzjonalista biex min se jsellef flama. Il-Partit Nazzjonalista baqalu dejn? Il-Partit Nazzjonalista għandu dejn, mhux ovvjali għandu dejn. Kemm baqa' dejn? Ma nafx ngħidlek eżattament. Lanqas ma rrid jgħid x'ġara mis-self ta' $250,000 li kien tal-benefattur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo qabel l-aħħar elezzjoni. Il-loan ta' Zaren Vassallo lil Partit Nazzjonalista ta' $250,000 għaliex kienet intużat u kemm minna tħallset jew jekk tħallsix. X'lowni ta' Zaren Vassallo? Il-loan li kien tal-Partit Nazzjonalista. X'lowni? Tista' tgħidli Zaren Vassallo. Minn fejn tikkwota? Il-Partit Nazzjonalista nieda l-iskema wara li kienet isiba diffiċli jissellef minn banek biex jattira persuni u jisilfu ħareġ brochure b'informazzjoni. Iffaċċjat bil-fatti li din jista' jikser regoli finanzjarji, Jean-Pierre De Bono qal li ma ħarġu ebda materjal iżda malajr inqabad. L-ewwel nett aħna m'għandniex brochure. Aħna mhux qed inbigħu prodott finanzjarju. Għamiltu leaflet. Hemm brochure. Dak huwa leaflet. Is-self ta' €10,000 jitħallas lura b'12 4% fi żmien 10 snin. F'każ li l-Partit Nazzjonalista ma jonorax dan għax xejn fil-ħajja mhu garantit, is-soluzzjoni ili jressaq il-każ il-qorti. Jekk il-persuna trid tmur għand il-medja tista' tmur għand il-medja minnlum. Jekk il-persuna tħossha aggravata inqasnija ksirna xi kundizzjoni mill-liġi iffirmat magħha tista' tħodna l-qorti. Ma jekk il-persuna ma tix tissemma. Qed ngħidlek, il-kwestjoni dik